u derulhom ilsna qishom tan-nar li tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom illi jitkellmu. L-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-Qdusija, jinżel fuq il-Knisja fis-simboli ta' ilsna tan-nar u rieħ qawwi. F'din il-katekeżi għalhekk dwar l-Ispirtu Qaddis ta' Alla nixtieq illi naqqad l-ilsien u n-nifs fil-kelma li toħroġ mill-Ispirtu. Kif jgħid goal Lionel Messi wara li jiskurja 7 gowl fil-tazza tad-dinja tal-2022? Idejh irid jimla d-dinja biha. Il-qbiż tiegħu donnu irid jimla l-ground u s-seating kollu bil-persuna tiegħu daqskemm iħossu kbir. Xi tkaxkira fuq irkob tejħu riġlejh, fuq it-terf stess. Il-kelma gowl li tawwala donna ma fihiex biss 3 ittri jew 4, imma 3 metri jew 4 metri. U jgħidha b'mod illi jrid isemma' lid-90,000 spettatur fil-ground fejn sar il-final. Kelma gowl biss tingħad bil-fom imma propjament toħroġ mill-persuna kollha. It-tkellim tagħna ta' kull forma, il-moħħ jiddeċiedi li jgħid kelma, frażi, sentenza, diskors jekk trid. U jibgħat messaġġi lill-bqija tal-ġisem. U l-ġisem kollu jibda jiċċaqlaq biex dik il-kelma, dik il-frażi, dik is-sentenza tingħad kif jixtieq il-moħħ. Anka jekk hawn min jitkellem qabel jaħseb ukoll. Imma l-moħħ dan jagħmlu bil-faċilitajiet kollha tiegħu, l-funzjonijiet kollha tiegħu. Pereżempju r-rieda. Marija tgħid hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Ġesu fil-Ġetsemani, jekk jista' jkun, ħajitbiet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien, kif trid inti tkun magħmul. Bil-kreattività, għax l-istess tonalità turi propju l-kreattività tal-persuna. Bis-sens tal-kurzità, is-sens kritiku, is-sens inkwizittiv li tistaqsi dak li għandek quddiemek. Is-sens tad-dixxerniment. Pereżempju Marija tgħid kif jista' jkun dan la jiena ma narafx raġel. Li huwa differenti ħafna mbagħad minn dak li jistaqsi Zakkarija. Kif jista' jkun la jien raġel xieħ u marti imdaħla fiż-żmien. Imbagħad mill-interjorità, mill-ġewwieni, dak li jlissan il-kelma, in-nifs joħroġ mill-pulmuni għal fuq il-kordi vokali tal-leħen filon fħoss. Pereżempju fil-quddisa tal-Griżma, il-quddisa li ssir mill-isqof f'Nar Ħamis ix-Xirka, l-unika quddisa li ssir filgħodu, l-isqof hux veru, għejduli hux veru. Jonfoħ fuq iż-żejt imħallat bil-balzmu jfuħ, f'ħoss ta' nifs, imma wkoll f'ġest illi l-Ispirtu Santu qed jinżel fuq dak iż-żejt u jikkonsagrah u jqazzu. Hemm saċerdot eċċellenza li joqgħod ħafna attent għal dik in-nefħa meta tagħmilha inti fuq dak iż-żejt. Waħda mill-kelmiet għal on fil-lingwa ta' Ġesu, illudi hija nefesh, illum sa titgħallmu l-Ebrajku ukoll. Nefesh, jiġifieri l-istess kelma għal nifs, għal rieħ, għal ruħ. In-nefesh, in-nifs, ir-ruħ li jagħti l-ħajja lill-idea li nibtet fil-moħħ.
Min fuq il-kordi tal-leħen mbagħad min nefex mill-lon in-nifs jinbidel f'ħoss. Fil-fom mbagħad dak ir-rieħ, dak in-nifs, mod il-ħajja f'ħoss mill-kordi vokali jiġi format f'kelma partikolari, fi frażi, f'sentenza, f'diskors jekk trid, permezz tal-movimenti tal-ilsien u x-xuftejn, bil-mod kif ibidlu l-forma tagħhom. Ngħidu aħna waqt il-konsagrazzjoni dak in-nifs jinbidel fi kliem kreattiv u trement. Dan hu ġismi. Dan huwa demmi, 3 kelmiet biss. Jew inkella f'mument ieħor tal-ħajja tagħna saċerdotali, jien naħfirlek dnubietek. Jew ikkella f'kelma ta' kuraġġ, f'omelija. Imma anke min-naħa tagħkom, pereżempju fi kun imbierek ibni qabel joħroġ għax-xogħol, kun imbierka binti qabel ħarġet għall-iskola. Imma l-ġisem mbagħad jirrispondi mhux biss billi jlissen il-kelma, l-frażi jew is-sentenza, il-kif inissilha u jlissina jagħtiha l-wien u tifsira differenti għal kollox. It-ton, għajnejja, il-vuċi, it-tempo tal-kliem, it-telqa li biha tgħidha jew il-vigorożità li tgħidha biha, idejja l-ġestikolazzjoni. It-ton jagħti kulur għal kollox differenti. Hekk ukoll Alla fil-kelma tiegħu ħallieqa toħroġ mill-intimità tiegħu fl-istess dinamika tal-kelma umana ta' kif jitkellmu l-bnedmin. Imma flok in-nifs uman hemm in-nifs benne kapitali, l-Ispirtu Santu. L-Ispirtu huwa nifs, in-nifs ta' Alla innifsu. U mhux dak ukoll li jagħmel Alla, meta jrid jirrivela, juri lilu nnifsu minnu lilna l-bnedmin. Aħna nistgħu nitkellmu ta' bnedmin, mhux hekk għax dak li aħna. Allura l-proċess tar-rivelazzjoni ta' Alla jgħidilna minnu nesprimuh fi kliem u idejat tal-bnedmin. Il-qalb ta' Alla trid tnissel u tlissen dak li trid għall-bnedmin. In-nifs qaddis ta' Alla, l-Ispirtu qaddis tiegħu, l-Ispirtu Santu joħroġ mill-ġewwieni ta' Alla biex iwassal dak li jrid jgħid dwaru nnifsu lilna l-bnedmin. Jaqsam lilu nnifsu magħna. Għalhekk San Pawl fl-ittra lill-Galatin, kapitlu 4, vers 6, jikteb, għax intom ulied Alla bat l-Ispirtu ta' Ibnu jgħajjad f'qalbkom, Abba Missier. U toqgħod tgħid x'qed jagħmel ġo qalbi l-Ispirtu Santu li bat Alla l-Missier. Juri illi huwa komdu joqgħod fil-qalb ta' Alla tal-Missier imma wkoll f'qalbi. Tant li jgħajjad dak l-isem ta' Alla li tant huwa kbir għalija bniedem, għax lili waqt li qed jgħajjad fija Abba Missier, lili qed jgħidli inti ibnu, inti ibnu, inti ibnu jew bintu. Dak in-nifs qaddis tar-rieħ ir-ruħ l-Ispirtu ta' Alla iġib fil-ħajja imqar kelma waħda. Min hemm u permezz tal-Ispirtu tiegħu għalfhom Alla li jaqsam magħna l-bnedmin dak li jrid jirrivelalna. Ngħidu aħna kull darba illi dwar Alla ngħidu Missier, inkunu ngħidu wkoll Iben, għax ma jeżistix Missier mingħajr Iben. Xi ħadd li nissel, ma jeżistix Iben mingħajr ma xi ħadd li nislu Missier allura. U għal dan ma jridx ikun in-nifs
tal-ispirtu tagħhom it-tnejn illi mill-kelma sempliċi missier, mill-kelma sempliċi iben joħloq il-misteru tal-imħabba tal-missier lejn l-iben u tagħhom it-tnejn lejna. Iqaf minuta. Alla nnifsu qed jgħid li kull kelma għandha l-konsegwenzi tagħha. Ma tridx inti ma tridx illi kull kelma tiegħek tkun frott il-ħidma tan-nifs tal-Ispirtu ta' Alla fik. U allura tħalli l-ebda kelma inti, għax kull kelma hija mimlija bl-Ispirtu Santu, tħalli toħroġ minn qalbek, minn fommok, jekk mhux biex tagħmel il-ġid biss. Il-kelma talla, bħal kull kelma oħra, toħroġ mill-intimità, mill-ġewwieni ta' Alla fl-Ispirtu tiegħu għal fommu għal qalbna. Għax hija dik li hemm fil-moħħ u f'qalb Alla għalija u għalik, għalina l-bnedmin. Timmaġina x'hemm fil-qalb ta' Alla għalina l-bnedmin. U hija kelma li toħloq dak li tesprimi, jgħidilna l-Ġenesi, Alla qal u hekk sar. Alla qal u hekk sar. Dan ifisser li aħna nistgħu nieħdu n-nifs ta' Alla fl-Ispirtu tiegħu. Imma ma ninsewx u din importanti, lanqas illi quddiem il-ħolqien illi ħareġ minn idejh bil-bniedem bħala l-kuruna tiegħu dan il-ħolqien, Alla wera li tant huwa ħieni b'dak li jagħmel, meta ħares lejna u lejn kull ma kien għamel, u ra li kollox kien tajjeb ħafna. Meta nkunu quddiemu jiena u inti, quddiem Alla, fil-preżenza tiegħu li diġà semmejni ħafna. Inkunu nitkellmu fuqu, bħalma għamelu fuqna, ma nħossux l-istess għena u ferħ illi jiġi propju mill-Ispirtu tiegħu. Ma nħoss meta nesperjenza s-salvazzjoni, l-aħbar it-tajba tal-Evanġelju, li rrid ngħajjad, Ġesu huwa ħaj, Ġesu ġej fil-glorja, Ġesu huwa s-Salvatur tiegħi, Ġesu huwa l-mulej tiegħi. Amen. Din il-kelma, din l-idea tal-kelma li toħloq jaqbada tajjeb ħafna il-profeta Iżajja. Jgħid fil-kapitlu 55 vers 10. Bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art. Imma jġaluha tnissel u tnibbed u tagħti żerrija lil min jiżra u l-ħobs il min jiekol, hekk jiġri minn kelmti, toħroġ minn fommi. U ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li joġob lili u temm dak li nkumbatta tagħmel. Mhux taf xejn li l-profeti huma daqstant marbuta mal-qawwa tal-Ispirtu illi r-rwol tagħhom jinbidel. Mhux f'mexxejja biss, żgur illi mhux biex jgħidu xtiela Super 5 nhar l-erba' li ġej. Imma li jafu jaqraw l-istorja taż-żmien tal-poplu tagħhom, is-sinjali ta' żminijiet fid-dawl tal-Ispirtu ta' Alla u jgħidu lil poplu x'għandu jagħmel. Imma ngħidu x'inhi din ir-rieda, x'irid Alla għalina l-bnedmin, x'hemm f'qalbu għalina l-bnedmin Alla. Pereżempju, namlu l-bniedem skont is-sura u xbija tagħna. Jien u inti xbija ta' Alla. Jgħidha hu stess. U mbagħad Iżajja kapitlu 49. Tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx qalbi nġufa. Imqari jekk din tinsa, jien ma ninsik qatt. Ara, naqqaxtek fuq il-pali ta' jdejja. Ġeremija, bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħek irfajt għalija.
Is-Salm 103. Imma t-tiba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' wlied uliedhom, ma' dawk li jħarsu l-patt tiegħu u jiftakru fil-preċetti tiegħu u jħarsu u l-qofol. Ġwanni kapitlu 3 vers 16. Alla b'dan il-mod ħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Ġesu, il-mulej, il-salvatur, tiegħek u bniedem, irridu jien stess jgħid il-missier. Fl-ittra lir-Romani, kapitlu 15, allura lejn l-aħħar tal-ittra, San Pawli jikteb xi ħaġa meraviljuża. U Alla tat-tama jimlikom il-kol bil-ferħ u s-sliem permezz tal-fidi tagħkom. Sabiex it-tama tagħkom toktor kif? Billi noqgħod nixtieq bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Aħna fit-tkellim tagħna normali ngħidu nittama li għada ma tagħmilx xita, speċjalment minn dik ix-xita qisha ċikkulata. Għax għada rrid noħroġ piknik, mhux veru? Mela allura, għax għandi d-dubju li għada probabbli tagħmel ix-xita u tħassar li kollox, nista' nittama. Għax għandi d-dubju, nista' nittama. It-tama tiegħi toqgħod propju fuq id-dubju. Imma t-tama falla tgħidilna l-Iskrittura toqgħod fuq il-passat ċert mimli imħabba ta' Alla għalija u għalina li ħareġ mill-ġewwieni tiegħu bin-nifs tal-Ispirtu tiegħu minn qalbu għal qalbna. Ħanejdilkom u nfakkarkom xi jgħid Psalm 143. Fakkarni mas-seb, inkun għadni qashom tiġifieri. Fakkarni mas-seb, fit jubitek, għax fik jien nittama. Fakkarni f'dak li għamilt miegħi, għax fik nittama, jew aħjar, biex fik nista' nittama. Arrafni t-triq li minn għandi għandi, għax lejk jien nerfa' ruħi, għax it-tieba, l-imħabba tal-mulej lejn kull wieħed u waħda minna hija l-mixtla tat-tama tagħna falla. Ħafna aktar tard fl-ittra tiegħu lill-Knisja f'Efesu llum hija t-Turkija, Pawlu jitlob lill-qarrejja tiegħu jesperjenzaw u jifhmu il-fond ta' din l-imħabba tal-Alla. Imħabba unika fil-wisa tagħha, fit-tul, fl-għoli, fil-fond tagħha. Jgħid, Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. B'hekk tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha, mod konkret allura, x'inhu l-wisa u t-tul, l-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timtlew bil-milja kollha ta' Alla. Tisboq kull erf u żgur ħirġa mill-moħħ u mill-qalb ta' Alla għalija u għalik. Tridx inqumu bil-wieqfa u nitolbu lill-Ispirtu Santu. Spirtu qaddis u ħallieq tal-missier. Fawwar il-ħafna tajjeb li hemm fina, id-doni li poġġejt b'tan delikatezza fina, l-imħabba tiegħek lejna personali li tagħtihom il-ħajja. Ħajkunu it-trepied li fuqhom toqgħod it-tama tagħna fik u fl-umanità. Spirtu qaddis, f'isem Ġesu l-mulej, qaċċat il-biża, il-qtieħ il-qalb, l-inċertezzi u sallabhom mas-salib ta' ibnek Kristu l-mulej tagħna. Aħsilna b'demmu li minn ġenbu ħareġ u miegħu ħriġt inti ix-xmara ta' ilma ħaj. Ħatkun l-għanja tas-salmista ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu l-istess għanja li toħroġ minn qalbna u tagħmilna irsala, appostli, messaġġiera tiegħek, nifs ta' Alla qaddis, ħabbara tat-tama. Spirtu tal-erf u l-qawwa ta' Alla,
imla lil Charles, lil Joseph, lil Anton, rajja u sqfijiet tagħna, missirijiet għalina fil-Knisja ta' Ibnek Ġesu, bid-doni tal-erf, il-qawwa u l-qalb pastorali. Għatihom inti il-boxla tal-viżjoni pastorali għall-Knisja li hija f'Malta u f'Għawdex. Imma llum nixtiequ nitolbuk rigal don speċjalissimu għal Charles, għal Joseph u għal Anton, u għas-saċerdoti kollha tagħna. Id-don tal-għarfien konvint, tal-ġgant rieqed, tal-lajċin sara mamdin li huma jiraw. Mulej, spirtu ta' Pentekoste, il-Knisja f'Malta qiegħda tistenna bħerqa profeti li jqajmu lil dan il-ġgant forza pentekostali biex minna joħorġu rajja oħra, xhieda kredibbli u konvinċenti fid-dinja tal-lum, f'Malta u madwar id-dinja. Spirtu Qaddis, għajjem fil-familji tagħna vokazzjonijiet għal familji miż-żewġin, konvinti mill-imħabba esklusiva tiegħek għalihom. Spirtu Qaddis, nafu li tista', nemmnu li tista', nistennew minn għandek li dan id-don inti żgur trid tagħtihulna. Amen.